Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Jien Sister Teresa Soru Agostinjana bil-għajnuna tal-Laż is-semmija se nerġgħu nkunu flimkien biex inkomplu nipprofondixxu il-kitbiet l-aktar sempliċi iżda mimlija għerf tas-sema tal-Qaddisa tal-Wart Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Fit-tliet skedi li konna flimkien smajna t-tagħlim profond li tatna permezz tal-ktieb Storja ta' Ruħ, kemm għalmitna fuq il-mezzi żgħar li għandna nużaw fi triq ta' tfulija spiritwali. U spjegatilna li hi triq ta' tfulija spiritwali. Għaltilna li hija triq ta' fiduċja u telqa sħiħa f'idejn Alla, kif tifel żgħar jintelaq fih dan missieru. Għaltilna din il-frażi diversi drabi wkoll isimgħuha. Irrid nallimkom il-mezzi żgħar li swewli b'modek perfett. Irrid ngħidilkom komplet li hawn fid-dinja ma hemmx ħlief ħaġa waħda li għandkom tagħmlu, li nitfgħu fuq Ġesu il-fjuri tas-sagrifiċċji tagħna, li nieħdu lil Ġesu biż-żgħil. Dan huwa kif imxejt miegħu jien tispiċċa tgħidilna. Kemm kelmitna fuq ħwejjeġ għolja, profondi u qaddisa marida kif kienet anzi qed tmut. Sal-labes kien jaqala minn idea fl-aħħar, imma ridet tobdi u tispiċċa dawk il-manjuskritti biex taddihom lil min talabhomla. Hemm ħafna kitbiet oħra ta' importanza li ħallitilna Santa Teresa, imma biex verament nifhmu l-qdusija ta' din il-qaddisa jeħtieġ naqraw u nifhmu l-aħħar ħsibijiet li jinsabu miġburin fi ktieb li jġib l-isem Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Fl-iskedi li għaddew rajna l-ktieb Santa Teresa tallimna. Issa nibdew il-ktieb sabiħ Santa Teresa tkellimna. U f'dawn l-aħħar ħsibijiet tagħha is-semmija li se nintebħu kemm kienet qiegħda tbati waqt li kienet qed tikteb ħwejjeġ ekkolja u profondi kif se nisimgħu.
U dan ftit qabel ma mietet fit-30 ta' Settembru tal-1897 fl-età ta' 24 sena. Dak li sa nagħmlu f'din l-iskeda għandu jiswa fuq kollox għax issemmija sabiex narfu dejjem aktar it-talim ta' din il-qaddisa ċkejkna hekk li tkellmet dwar is-sempliċità evanġelika fit-triq ta' tfulija spiritwali. Hija ħallit kitbiet sempliċi mimlija erf tas-sema. Semmija Santa Teresa tal-Bambin Ġesu hija waħda mill-qaddisin l-aktar popolari ta' żminijietna. Id-devozzjoni lejha hija mxerda mad-dinja kollha saħansitra wkoll fost dawk li mhumiex Kattoliċi u lanqas insara. ċkejkna f'ħajjitha kif dejjem ridet tibqa' sal-mewt imma hija tassew kbira wara mewta. Il-Papa Piju XI dak li ddikjara beata u qaddisa u mbagħad għamilha wkoll patruna tal-missjonijiet kollha Kattoliċi. Hekk mar jitkellem fuqha fil-11 ta' Frar 1923 fl-okkażjoni tal-approvazzjoni tal-mirakli qabel il-beatifikazzjoni tagħha. Ejjew nisimgħu b'attenzjoni x'qal. Bħalma jiġri fil-ħolqien fejn naraw murija b'mod ċar is-seta ta' Alla sew fil-ħwejjeġ kbar u sew f'dawk żgħar, hekk ukoll jiġri fid-dinja spiritwali. Qal, jekk nitfgħu il-ħarsa tagħna biss fuq il-qaddisin li l-Knisja dan l-aħħar iċċelebrat iċ-ċentinarju tagħhom, insibu li Alla qajjem ġganti ta' qdusija kbira bħal Sant Injazju tal-Loyola, San Franċisk Saverju, Sant Augustin u ħafna oħrajn. Iżda jkompli jgħid il-Papa. Araw, l-istess artista s-sema sawwar b'mod kważi moħbi, bimħabba kważi bla tarf li din ix-xebba modesta u hekk umli. Spiċċa jgħid li huwa Alla li bil-mirakli tal-għaġeb li twettqu permezz tagħha għarrafna li ma teżor kbir ta' ħażna ta' grazzi rid jaħbi f'qiegħ il-qalb ta' Teris. Darb'oħra dal-istess Papa Piju XI li dejjem baqa' devot kbir ta' din il-qaddisa ċkejkna, mar juża kliem tas-sew mhux tas-soltu biex jolli u jfaħħar il-qdusija sempliċi imma l-aktar qawwija ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Fid-diskorsi magħrufa tiegħu tad-29 ta' April 1923 u ta' 17 ta' Melju 1925 fl-okkażjoni tal-beatifikazzjoni u tal-kanonizzazzjoni tagħha bla tlaqliq sejħilha int kapulavur tan-natura u tal-grazzja. Kelma tal-Alla li niżlet mis-sema biex turi lil bnedmin triq żgħira ta' salvazzjoni. Int minjatura l-aktar ħelwa u delikata ta' perfezzjoni spiritwali. Alla, int miraklu ta' virtù u prodiġju ta' mirakli. Ek ma rifaħħara dan il-Papa. Alla wad inti l-kewba tal-pontifikat tiegħi. Int uragan ta' glorja. Eżis semmija. F'daw l-aħħar ħsibijiet ta' din il-qaddisa fi kliem li ħuta u oħrajn ġabru minn fomma fl-aħħar xhur ta' ħajjita 6 xhur qabel ma mietet. Juruna l-qaddisa tal-Iżje fil-quċċata tal-maturità spiritwali tagħha. Waqt l-ard batijiet tar-ruħ u tal-ġisem ta' fit-tentazzjonijiet kbar kontra l-fidi u fis-sofferenzi tal-għaġeb tal-marda tagħha li waslita għal-mewt feta żgħira ta' 24 sena edna. Xorta waħda din tibqa' it-tarbija, it-tifel ċkejken, il-ballun ta' Ġesu kemm kienet tħobb tajda di. Jiena l-ballun ta' Ġesu inħallih jagħmel bija dak li jritu, mhux li rrid jien.
Kienet tajt ukoll jien il-fjur moħbi. Hekk sejħet li l-anfisa kemm il-darba fl-espressjonijiet ħelwin tagħha. Għax il-perfezzjoni turija u tixjeda f'sempliċità qaddisa. Għalhekk eżis semmija, dawn il-ħsibijiet li sejrin naqsmu flimkien ma humiex xi frott ta' studju bħal min irid iħalli xi ħaġa sabiħa warajh. Iżda biss kliem ħireġ mill-qalb, anzi mill-qiegħ ta' qalb infawra bl-imħabba lejn Ġesu. Bihom u fihom Santa Teresa tal-Bambin Ġesu isa qiegħda tkellimna u tallimna għax bla ma tintebaħ turi ir-rida soda li kellha moħbija taħt il-ħlewwa ta' kliema u t-tbissim tagħha. Kemm jidher ċar kif ridet toffri sbuħija u l-fwieħa tal-wart li ġabret għal Ġesu waqt li għalija nfisha żżomm biss ix-xewk li kull warda għandha fit-zokk tagħha. Għalhekk jekk nifhmu dak li ridet tfisser bi kliema malajn intabħu li dan il-fjur ċkejken kien tassew ix-xebba ta' qawwa fl-offerta tagħha nfisha bħala vittma ta' mħabba lil min lill-imħabba kollha ħniena ta' Alla. Mhux ta' bxejn ta' li anki l-Papa Luċjani f'waħda mill-littri tiegħu maħruġa bl-isem ta' Illustrissimi. Hekk jistħajlu jikteb lil din il-qaddisa. In sejjaħt lil ħajtek storja ta' fjur ta' Mejju. Iżda lili dell-istorja derit li qed jgħid il-Papa bħal storja ta' stanga tal-azzar. Għaliex għallek? Minħabba l-kuraġġ, ir-rida soda u l-fema sħiħa li wrejt Alla tul ħajtek kollha. Hekk kif intażilt għalik it-triq li fiha tagħti ħajtek kollha kemmi lil Alla. La l-mart, la l-kontradizzjonijiet barra minnek u lanqas iċ-ċpar u dlam sewdieni. Allura jien eżis semmija nittama li bis-saħħa ta' dan il-ktieb li se nibdew f'din l-iskeda, iċkejkna Teris tissokta tirbaħ l-erwieħ għal Kristu. Tirbaħ fuq kollox lili u lilek billi twaslinna l-imħabba ta' Alla fi żbuħija sempliċi tagħha waqt li tallimna ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Inħeġġeġ ta' lilek li qed tisma' biex ma taqtax qalbek fil-mixi tiegħek lejn is-sema. Iżda tafda dejjem fil-ħnina ta' Alla li jrid il-qdusija ta' kulħadd. Dan il-messaġġ joħroġ ċar ħafna f'dawn l-aħħar ħsibiet ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu u fl-aħħar mill-aħħar dan huwa l-messaġġ ewlieni u ġenwin tal-bxara tajba li l-iben ta' Alla ġie fid-dinja sabiex iħabbrilna u jagħtina tas-sew. Eżis semmija. Ejjew nisimgħu din il-qaddisa x'se tallimna f'dawn l-aħħar ħsibijiet tagħha fl-aħħar 6 xhur ta' ħajjitha fis-sena 1897. Ħsibijiet indirizzati lill-oħta Polin bħala soru Madre Agnese ta' Ġesu, lill-oħta Ċelin, Sor Genoveffa, lil Sor Marija tal-Qalb ta' Ġesu, oħta Mari, kollha sorjiet magħha dawn. Se nisimgħu l-aħħar ħsibijiet tal-qaddisa mixxieda fil-proċessi tal-beatifikazzjoni u anki mill-littri dwar il-marda tagħha. Qabel nibdew naqraw il-ktieb famuż Santa Teresa tkellimna, se nerġa' nfakkarkom ftit min kienet sew din il-qaddisa. Marie François Therese twildet f'Alençon fit-2 ta' Jannar 1873 u ġiet magħmda jumejn wara fil-Knisja ta' Notre Dame ta' Alençon. Fl-1877 mietet omma
Zeli Martin u l-missier Louis Martin ħal-familja kollha f'Lebazinetz fil-belt żgħira tal-Iżje. Wara ħafna taħbit u talb Teris, kif kienu jsejħula, daħlet fil-Karmelu Terezjan tal-Iżje fid-9 ta' April 1888 fl-età żgħira ta' 15-il sena u ħadet il-libsa reliġjuża fl-10 ta' Jannar, is-sena ta' wara, biex imbagħad għamlet il-professjoni fit-8 ta' Settembru 1890. Sa minn frar 1891 bdittejn lil Madre Gonzaga fit-tmexxija tan-novizzi u meta din laħqet superjura fdatilha n-novizzi f'idejha għal kollox. Imma x'ġara. Fil-lejl ta' bejn it-2 u 3 ta' April 1896 beda l-karvarju tal-marda kifra tat-tuberkulożi bl-ewwel boqqa ta' dem li telatilha fi Grizmea u neħħiet bla ħadd ma kien jaf. U jumejn wara bdiet issofri minn tbatijiet kbar tat-tentazzjonijiet kontra l-fidi. Ejjew naraw jum wara jum. Dak li kellha tgħaddi minnu fl-aħħar 6 xhur ta' ħajjitha fost tbatijiet kbar fir-ruħ u fil-ġisem. Mela għadna jien mietet f'Settembru. Issa se nsemmi mhux dak li qalet il-ħuta fil-ktieb l-aħħar ħsibijiet, dak nibdew fil-programm li jmiss. Se ngħid dak li għaddiet minnu fl-aħħar 6 xhur ta' ħajjitha. Mela se nibdew minn April sa Settembru sa kemm mietet. X'ġara f'April tal-1897? Suor Teris tara l-marda tagħha dieħla l-ġewwa. Is-sorjiet l-aktar ħuta Madre Agnese u Suor Marija u Suor Genoveffa flimkien mal-kuġina jibdew jitħassbu ħafna fuq il-qagħda ta' saħħitha. Meta jarawha riesqa lejn il-mewt, dawn jibdew jieħdu xi noti ta' kliema waqt li kien ikollhom joqogħdu ħdejha fil-marda tagħha. U jiktbu dan il-kliem hekk kif ħareġ minn fomma f'dak li llum huwa magħruf bħala l-aħħar kelmiet ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu li sejrin nagħmlu flimkien ġvera. Fit-18 ta' Mejju, is-superjura tneħħilha kull obbligu fil-qadi ta' dmirijieta minħabba li l-marda tagħha bdiet teħrax sewwa. Fit-30 ta' Mejju il-qaddisa tgħid lil Madre Agnese, ġifieri l-oħta Polin li kienet ma' ġenba, b'dak li kien ġrala fil-lejl ta' bejn it-2 u 3 ta' April tas-sena ta' qabel, ta' meta Madre Gonzaga tħallija ħielsa mill-ħsieb ta' tmexxija tan-novizzi. It-3 ta' Ġunju, is-superjura tgħidilha tissokta tikteb it-tifkiriet ta' ħajjitha f'dak li baqa' magħruf bħala t-tielet manuskritt ta' storja ta' ruħ, li fil-fatt spiċċajnieh fl-iskedi u ġifiera li għamilna. Fl-4 ta' Ġunju l-qaddisa tobdi u tibda tikteb dan it-tielet manuskritt li mbagħad tissokta bil-mod il-mod l-aktar fil-ħin li joħorġuha fuq siġġu bir-roti fil-modija tas-siġar tal-qastan li kien hemm fil-ġnien tal-monasteru. Fil-5 ta' Ġunju, minħabba li jarawha sejra lura s-sorijiet jibdew novena fġieħ il-Madonna tal-Vitorji għal-fejqan tagħha jekk din tkun ir-rieda ta' Alla żissemmija. Kemm għandna nitolbu għadi, nitolbu għall-bżonnijiet tagħna. Imma naqalawhom dejjem kif qed tallimna Santa Teresina jekk tkun ir-rieda ta' Alla. Fis-7 ta' Ġunju Sor Genoveffa uħta Ċelin teħdilha 3 ritratti li għatanna u li fihom tidher il-ħarsa ta' tbatija f'għajnejn Teresina waqt li qiegħda żżomm f'idejha iġbijat tal-Bambin Ġesu u tal-Wiċċ ta' Kristu li jiġbru s-sigriet
ta' qdusija fit-tfulija spiritwali. 9 ta' Ġunju. It-tieni anniversarju tal-offerta tagħha bħala vittma ċkejkna ta' mħabba lill-imħabba kollha ħnina ta' Alla. Tikteb dwar it-tiġrib kbir tat-tentazzjonijiet kontra l-fidi u tidher żgura li l-mewt kienet fil-qrib. 11 ta' Ġunju. Qaddisa titfa' l-fjuri lill-istatwa ta' San Giuseppe li kien hemm fil-ġnien sabiex toġob lil dan il-qaddis. Kien il-favorit tagħha San Giuseppe, kienet tħobbu ferm. Fit-13 ta' Ġunju kien ħadd it-Trinità. Fl-aħħar jum tan-novena lil Madonna il-qaddisa tidher aħjar mis-soltu. Bad fil-25 ta' Ġunju, festa tal-qalb ta' Ġesu, il-qaddisa tħoss ġieħ qawwi ħafna f'ġemba tal-lemin. L-aħħar darba mbagħad fit-30 ta' Ġunju tmur wara l-grada tal-pallatorju sabiex jara tzijuha Isidor. Fit-2 ta' Lulju l-qaddisa tinsab ħażin ħafna f'saħħitha u lanqas tiflaħ tissokta tikteb it-tielet manuskritt. 6 ta' Lulju tibda tneħħi d-dem ta' sikwiet b'ħafna sola u dbatija kbira. L-għada jitla la deni qawwi u ma tiqafx taqta' d-dem, jaħsbuha waslet fl-aħħar u t-tabib ridhom jagħtuha s-silġ minn flok xi għamla ta' xorb. Fit-8 ta' Lulju jeħduha fl-infermerija, dan huwa posta jkun riservat għal morda u joqogħdu għassa magħha bil-lejl ukoll. Tikteb bil-lapes l-aħħar kliem tat-tielet manuskritt. Fl-14 ta' Lulju tirċivi il-barka in artikolo mortis li Fra Xmun kien batilha minn Ruma. Dan Fra Xmun kien intaqa' magħha jekk meta hija tiftakru kienet marret Ruma propju biex tkellem il-Papa forsi tieħu permess tidħol ta' 15-il sena fil-Karmelu. 16 ta' Lulju festa tal-Madonna tal-Karmenu. Titqaddes qudiesa fil-kappella tal-monasteru u jidħol is-saċerdoti qarbel lill-qaddisa waqt li Suor Marija tal-Ewkaristija tkanta Morir d'amor. 17 ta' Lulju il-qaddisa tajt il-kliem magħruf tagħha li wara mewta trid tgħaddi s-sema tagħmel il-ġid fuq l-art u kif nafu eżis semmija għada tagħmel il-ġid. Ma ħafna, ma bosta qed tagħmel il-ġid magħna stess dawn l-iskedi li qed nagħmlu flimkien. Fl-20 ta' Lulju mbagħad eżis semmija il-pulmun tal-lemin jitħassrela sewwa. Kif qegħdin taraw vera, kif qegħdin nisimgħu eżis semmija din il-qaddisa tibqa' sal-aħħar dbati rassenjata maquda mal-maħbub tagħha Ġesu waqt li toffri kollox għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Nitolbuha qabel nispiċċaw ngħidula qaddisa Santa Tereżina itlob l-Allalina ħallitina l-kapaċità li aħna wkoll bħalek fid-dbatijiet tagħna ninaqdu ma' Ġesu il-maħbub tagħna. Innaqafaw illum eżis semmija nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the
you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed. You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true.